Fis-stqarrija l-Gvern ippubblika l-abbozz ta' liġi li jrid jemenda l-kundizzjonijiet marbuta mal-kisba tad-divorzju. Fil-liġi tad-divorzju l-ġdida l-Gvern qiegħed jipproponi li fejn il-partijiet ikunu diġà separati legalment, jiġifieri b'sentenza tal-qorti jew b'kuntratt, m'għandu jkun hemm l-ebda perjodu ta' żmien ta' stennija sabiex persuna tkun tista' tagħmel talba għad-divorzju. Min-naħa l-oħra fejn il-partijiet ikunu biss separati de facto u t-talba l-divorzju ssir miż-żewġ partijiet flimkien, l-istess partijiet fid-data li jibdew il-proċeduri ta' divorzju jridu jkunu ilhom ma jgħixux flimkien bħala koppja miż-żewġa għal mill-inqas 6 xhur mis-sena preċedenti. Fejn iżda t-talba ssir minn parti waħda kontra l-oħra, il-partijiet fid-data li jibdew il-proċeduri ta' divorzju jridu jkunu ilhom ma jgħixux flimkien bħala koppja miż-żewġa għal mill-inqas sena mis-sentejn preċedenti. Qed ikun propost ukoll li għall-ewwel darba jkun hemm distinzjoni fil-perjodi ta' żmien għat-tressieq ta' talbiet għal divorzju li jsiru b'mod konġunt u dawk li jsiru b'mod unilaterali minn persuni li mhumiex separati legalment. Il-liġi proposta tagħmel distinzjoni fit-termini ta' żmien ta' stennija għal kisba tad-divorzju bejn koppji li diġà jkunu separati legalment u dawk li ma jkunux għadhom jgħixu flimkien bħala koppja miż-żewġa. Il-Gvern irrimarka li l-Prim Ministru Robert Abela sema' u aġixxa fuq realtajiet li kienu qed jiffaċċjaw persuni li ġu bżonn din il-liġi. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis tenna li bidliet hekk kif proposti mhux biss huma naturali u gradwali wara kważi 10 snin midħul ta' divorzju f'Malta bħala dritt ċivili, iżda huma wkoll bidliet neċessarji li jirrispettaw il-ħajja privata tal-familji. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Rożien Kutajjar li fil-jum tal-Erbgħa resqet l-abbozz ta' liġi għall-ewwel qari fil-Parlament wara li ġie approvat mill-Kabinett, qalet li dawn l-emendi jirriflettu ħtiġijiet soċjali tal-lum u jimxu lil hinn mill-forzi konservattivi li fl-2011 daħlu fil-liġijiet ta' Malta sistema ta' divorzju riġida li tħalli l-Maltin u l-Lawċin flimbu għal perjodu twil ta' żmien qabel ma jkunu jistgħu jibdew ħajja ġdida.